Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. L-espert ewlieni fl-inkjesta tal-isptarijiet l-Irlandiż Jeremy Harbinson issa ddikjara li qatt mhux se jiġi lura Malta u li mhux disponibbli biex ikun involut bl-ebda mod fil-proċeduri li għaddejjin fil-qorti fuq il-bażi tar-rapport li fi kliemu stess u koordina x-xogħol kollu fuqu. Dan joħroġ minn affidavit datat it-2 ta' frar li ppreżenta fil-qorti l-istess Harbinson li tħallas 11 miljun euro għal dan ir-rapport. Harbinson iddikjara li r-rapport li ħejjew l-esperti tiegħu qatt ma semma akkużi kriminali u freezing orders u żied li fuq din il-bażi u m'għandux jaqsam xejn ma dak li wassirt l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella. Fuq il-bażi tar-rapport tal-inkjesta li issa l-espert Irlandiż ma jridx ikollu x'jaqsam aktar miegħu inħarġu sensiela ta' akkużi mill-aktar serji fil-konfront ta' numru kbir ta' persuni, inkluż l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, l-eks Deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna, fost l-oħrajn. L-espert Irlandiż qal li f'Lulju tal-2024 sar kuntatt miegħu biex jassisti fil-proċeduri kriminali li kienu mbdew, iżda huwa wieġeb li ma kienx disponibbli biex ikun involut aktar. Harbinson saħaq li huma kellu ebda obbligu kontrattwali biex jipprovdi aktar assistenza. Żied li matul l-inkjesta ħadd ma indikalu li wara li kien se jintemm il-kuntratt li kellhom u l-esperti barranin l-oħrajn kienu se jintalbu biex jipprovdu s-servizz tagħhom mingħajr ħlas. Dan kien ikun inaċċettabbli. Harbinson qal li r-rapport tal-isptarijiet kellu jkun lest f'Ġunju tal-2023 u l-pjan tiegħu kien li jirtira f'dak ix-xahar. Fi kliemu iżda t-tim ta' esperti li ħadem fuq l-inkjesta kellu bżonn ta' aktar żmien. Harbinson jgħid li hu baqa' disponibbli matul il-perjodu ta' wara Ġunju 2023. Meta r-rapport lesta f'April tal-2024 u l-inkjesta ngħalqet ix-xahar ta' wara u ċedda l-liċenzja ta' accountant forensiku u beda l-proċess biex ixogħli l-kumpanija Harbinson Forensics. Fl-affidavit Harbinson jgħid ukoll ir-rapport li hu l-esperti li kellu miegħu ħadmu fuqu kien maħsub biss biex jintuża fl-inkjesta. Saħaq li mill-esperjenza u kien jistenna li jintalab permess biex ir-rapport tagħhom jintuża għal skopijiet oħrajn, iżda skontu dan qatt ma ntalab. L-Irlandiż saħaq li kien jistenna li jekk mill-inkjesta kien se jirriżulta li kien hemm il-ħtieġa li jinbdew proċeduri kriminali, il-Pulizija u l-Prosekuturi f'Malta kellhom jikkonsultaw lill-esperti barranin u għal dan ix-xogħol kienu jitfasslu kuntratti kummerċjali ġodda magħhom. Belan ikun kompla l-espert Irlandiż se jsiru rapporti ġodda fuq il-persuni akkużati. Dan anke jekk l-inkjesta xorta damet għaddejja 5 snin sħaħ. Fl-affidavit imbagħad Harbinson semma żewġ raġunijiet li minħabba fihom ma jridx inkun involut fil-proċeduri li għaddejjin. L-ewwel raġuni tkun dik li qal li qatt mhux se jiġi lura Malta għax qed jibża għas-sigurtà tiegħu. Imbagħad qal li l-pressjoni li qed issirlu minn Malta biex ikun involut fil-proċeduri qed jaffettwaw ħażin is-saħħa mentali tiegħu u ta' martu, tant li skontu kellhom bżonn ħafna konsulti mediċi fl-aħħar ġimgħat. Dwar dan ikkummenta wkoll ex-deputat nazzjonalista Franco De Bono fejn fakkar kemm kien għaqli li fl-2011 ippropona fost l-oħrajn li jinbidel il-mod kif jinħatru l-inkjesti. F'messaġġ fuq il-medja soċjali tenna li dakinhar kien semma fil-mozzjoni privata tiegħu kif għandha tiġi riveduta l-proċedura tal-eliġibilità u ħatra tal-esperti, kif ukoll l-introduzzjoni tal-possibilità tal-produzzjoni ta' esperti ex parte għax il-mod kif jinħatru l-esperti hu diżastru.